Il-General Workers Union ippreżentat il-proposti tagħha fid-dokument ta' qabel il-budget, miżuri li flimkien jorbtu l-mira ewlenija ta' viżjoni u pjan nazzjonali għal pajjiż li twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar. Viżjoni holistika mibnija fuq ix-xogħol, il-governanza tajba, l-edukazzjoni, is-saħħa, l-ambjent, is-soċjal u l-infrastruttura fost oħrajn. Dawn id-dettalji ngħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja. Huma katina ta' affarijiet ta' proposti li mbagħad waslu għal proposta prinċipali dik tal-viżjoni fejn irridu nieħdu il-Malta tagħna. Issa, ovvjament naqbdu faxex tas-soċjetà tagħna li l-iktar li jkunu vulnerabbli li naraw li jkunu sostnuti biex ikollhom ħajja dinjetuża. Malta mxiet ħafna l qudiem ħafna f'dawn l-aħħar snin. U s-soċjetà tagħna wkoll issa jeħtieġ li nagħmlu dik il-viżjoni biex nagħmlu qabża oħra ta' kwalità fil-ħajja li ngħixu aħna fil-postijiet tax-xogħol tagħna. Fid-dokument tagħha l-Union issostni kif l-ekonomija lokali hi reżiljenti bi tkabbir proġettat ta' 4.3% fl-2025. Issemmi wkoll kif id-defiċit tal-Gvern mistenni jonqos għal 3.9% tal-prodott gross domestiku sas-sena d-dieħla wkoll. Il-General Workers Union appoġġjat it-tkomplija tas-sussidji fuq il-prezzijiet tal-enerġija u anke l-iskema stabbiltà li naqset b'suċċess il-prezzijiet tal-ikel. Proposta ewlenija isħubija awtomatika tal-ħaddiema fit trade union tal-għażla tagħhom. Buġejja jtenni li din il-miżura il-pass li jmiss għal titjib fil-kwalità tal-impjiegi. Fit-trade union tal-għażla tagħhom il-ħaddiema nitkellmu fuq għal diversi raġunijiet, għall-abbużi, għall-isfruttament biex il-kondizzjonijiet jitjiebu. Illum il-ġurnata l-Unjoni Ewropea tirrikonoxxi li l-collective bargaining huwa l-arma ewlenija li ttejjeb il-kondizzjonijiet u l-pagi tax-xogħol. U aħna din nibnu fuq da kollu biex naqtaw l-abbużi, naqtaw l-isfruttament għal dawk li huma u nelevaw il-kundizzjonijiet u l-pagi tal-ħaddiema. Proposti oħrajn jinkludu żieda fil-pensjonijiet bil-General Workers Union tipproponi żieda kemm fil-pensjonijiet kontributorji kif ukoll f'dawk li mhumiex biex jiġu appoġġjati il-pensjonanti.